Il-Kap tal-Partit Nazzjonalista l-Borġ qal li m'hemmx alternattiva oħra biex jitnaqqas it-traffiku f'pajjiżna li fil-proposta tas-sistema ta' trasport tal-massa tal-Partit Nazzjonalista. Waqt attività politika fis-swieqi Dr. Borġ sostna li t-traffiku m'għadux biss inkonvenjent imma fissru bħala pis fuq kulħadd, inkluż fuq il-produttività u s-saħħa tal-poplu Malti wawċi. Qal li n-nies minn xin joħorġu mid-dar jibdew bl-istress għax kulħadd jeħel fit-traffiku. Ir-rimarka li din m'għandix tiġi aċċettata bħala normalità. Dr. Borġ tenna l-proposta ta' Metro Malta u spjega li l-ewwel linja ta' Metro Malta se tkun twila 11.5 km u se jkollha 8 stazzjonijiet. Dr. Borġ żied li dan huwa pjan studjat u tekniku minn diversi esperti. Kompla li l-lum il-poplu Malti wawċi m'għadux għażla oħra ħlif li juża l-vettura personali. Għalli l-gvern mhux qed ikun konsistenti fit-trasport meta joffri għotja biex familja tixtri vettura ikbar. Dr. Borġ qal li wara snin ta' propaganda u billboards il-Partit Nazzjonalista fil-Gvern determinat li jwettaq dan il-proġett. Għal il-Gvern Laburista mhux jagħti ċertezza dwar il-proposta tiegħu hekk kif skontu l-Ministru Klajt Karwana mhux lest li jiffirma l-proġett jekk ma jaqbilx miegħu. Għalli dan huwa kontrarju għax Shadow Minister Adrian Delija li lest jiffirma l-proġett ta' trasport tal-massa għax jemmen fih. Għalli Roberta Mezzola fil-Parlament Ewropew Gvern Nazzjonalista għandu l-potenzjal li jwettaq ħafna u li huwa determinat li jġib aktar fondi Ewropej. Għalli Gvern Nazzjonalista huwa ċar fid-direzzjoni tiegħu anke għax kien il-Partit Nazzjonalista li preżenta pjan finanzjament sostenibbli u brida politika. Għalhekk temm li l-proposta tal-Partit Nazzjonalista hija alternattiva serja.